19 מפוq il-kotba tal-liturġija tas-sigħat. Mulej fit-texħej. Gloria lil-Missier u lil-Liban u lill-Spiritu Santu. Kif bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' kantaw flimkien l-innu. Juda li tammex sa min dejjem Alla Kristu ġejt fosta dawlu ħajja tagħna ġejt sabiex tħul għal-mar tal-bniedem Wow, bib ta' salvazzjoni. Tajja tal-anġli ferxu mal-art kollha għanja tas-sema li żmien ġdid iħabbar seb lill-Missier ixandru slim u għena lil dawk li joġbu kejken f'maxtura fuq il-ħrejja taf kemm iben ta' xebba għaddes bla mittifsa Kristu ġarbat għalik id-dinja kollha biex dejjem tibqa' tħollok. Oġbok titwilet biex tagħtina s-sema sirt wieħed minna ġisem bħalna mlibes ġeddet lil-ruħ ma jiġbet lejk il-lubna birbit ta' mħabba safja. Erħalenija nollu bleħen wieħed f'xirka malaġli għanja ta' foħrija lilek u lil-Missier u lil-Imħabba
اقعدوا بالقيادة. باجنا 20. المولاي اللي يبني انت اللوم نسيلتك يمكن Isla tentalarti umu Olgbarat jiftemu bejnitom Kontra l-mulej u l-midluk tijom dak li hu fis-smawiet jitħabihom il-mulej biċċajt jeħodhom. Għax jien għamiltu is-sultan tiegħi. Mill-Katedral Metropolitana tal-Imdina id-dedikat lil Missierna San Pawl, Martin u Teresa Gawċi jilqawkom għal xandira diretta tal-lejl tal-miliet. Qed niftu din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla bl-uffiċċju tal-qari. Akkumpanjat ukoll mill-kor Jubilate Deo taħt it-tmexxija tal-Maestro di Kappella tal-Katedral, Maestro Christopher Muscat. Monsignur Arċisqof Charles J. Xikluna aktar tard flimkien mal-Kapitlu Metropolitan se jkun ċelebra f'din iċ-ċelebrazzjoni. Dan il-lejl huwa lejl speċjali. Se niċċelebraw l-ikbar avveniment fil-ħajja tal-umanità. Għalhekk nifirħu u nkantaw. Għax Alla missierna ħabna hekk li ma ħallinix nas u weħidna fid-djufija tad-dnub tagħna. Bat li l-ibnu sar bniedem bħalna. Twidbu intom li taħkmu l-art. Li mħajadabxu intom tinqerdu għax malajr tixel il-illa tijom. Gloria lil-Missieru lil-Liban u lill-Spiritu Santu. Il-mulej għalli jibni intillum nissiltek.
palarus hirech min kamar tu. Flimkien? Jum li horjati l-aħbar, lejli li ħori wassal it-tariq. Mal-art kolla jasal leħinom, mad-dinja kolla jinxteret klimom. Min truf ismawiti toħroġ, satru fl-oħra dawran taħħa, xejn ma jinħeba misħana taħħa. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Il-mulej bħala rusireċ min kamartu. Lil dawk kollha li b'xi mod qed iħossu li l-ferħ tal-miliet huwa mbiegħed minnhom minn qalbna nixtiequlhom li Ġesu bambin iqawwi fihom il-ħeġġa, il-qawwa u l-kuraġġ. Imsawa fuq xuftejk, għalek birkek Allah għal-dejjem. Flimkien? Int li sbaħ fostu li til-bnedmin, imsawba l-ħlewa fuq xoftek, għalek birkek Allah għal-dejjem. Irkeb għarrebħa tas-sewa u l-ħaq, turik lemintek wejjeġ tal-aġeb. Jitron tijek Allah għal-dejjem ta' dejjem, xetru ta' sewa u xetru ta' saltnatek.
الصبارة والقاسية كلها فويها البيسك من البالازzi tal-avorio jferħek id-dat tal-kordi. اسمعها بنتي وعطي وداد انسى الجنسة كل دار مسيرك Statir bir-rigali jiġru il-gbarati fitxu l-favuri tijak. Anti sultan jehduha biex bejbit waraja it-tfajliet li jingħataw la bisħaba. Flok mis-sissiritek jilħu lidak int edhom kapijiet fuq l-art kollha. Gloria lil-Missieru lill-Liban u lill-Spiritu Santu. Imsawba l-ħlewa fuq xuftejk, għalek birkek Allah għal-dejja. F'dal-lejl qaddis, il-lejl tal-miliet, nilqgħu lilkom li qegħdin maqudin magħna mill-isptarijiet u djar tax-xjuħ u forsi intom ukoll qegħdin fuq il-lan tax-xogħol. L-ewwel qari toħroġ fera li fuqha jistrih l-Ispirtu tal-Mulej. Tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej. Għad toħroġ fera mit-zokk ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrih l-Ispirtu tal-Mulej, l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-Ispirtu tal-erf u l-biża tal-Mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-Mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kiefra bix-xettru ta' fommu
u b'nifs xuftejh joqtol lil ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u ferħ liljun. Tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-frieħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljun bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-arfien tal-mulej bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għal popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Illum is-sultan ta' Smewiet oġbu jitwielet għalina minn xebba biex lill-bniedem li kien mitluf jerġa' jsejjaħlu għas-saltna tas-sema. Flimkien tifraħ il-qtajja tal-anġli għax feġġet għall-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejja. Glorja l-Alla fl-ola ta' Smewiet u slim fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Tifraħ il-qtajja tal-anġli għax feġġet għall-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejja. Wara li rajna u smajna l-erq ta' Ġesse, Qari mid-diskors wasalna t-tieni tal-Papa qari. San il-Jun il-Kbir. Eżis, illum twilet is-Salvatur tagħna, ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn imwielda l-ħajja. Dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u mlietna bilena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mhu se jkun mċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda huwa msejjaħ. Għas-sidna li qeret id-dnub u l-mewt. Bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għax wasal għal premju. Jifraħ il-midneb għax hu mistieden għal maħfra. Jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għal ħajja. Għax liben ta' Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla fil-pjanoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħalliq tagħhom. U hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li bija hu kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għannew, glorja l-Alla fil-għola ta' Smewiet u ħabbru slim fl-art lill-bnedmin ta' rita tajba. Għax huma raw li l-Ġerusalem tas-sema tibda tinbena mill-ġnus kollha tal-art. U jekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom, kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom u d-dim emil bħal dan tat-tiba ta' Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Niżuħħar l-Alla mill-eżis tiegħi permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu. Għax fil-qalb l-aktar ħanina tiegħu li bija ħabna u għaħenna lina. U meta konna mejta minħabba dnubietna tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu biex bih inkunu ħolqien ġdid, xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżaw il-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu u la darba issa ksibna sem fit-tnissil ta' Kristu ejjew niċħdu l-emejjel tal-ġisem. Ara fon isran il-kobor tiegħek. Int li sseħħibt ma' Alla fin-natura tiegħu. La terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xierqa. Ftakar tal-ima ras u ġisem inti membru. Żomm f'moħħok
li inti qtajt minn taħt is-seta tad-dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla. Bis-sagrament tal-Mammudija sir tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jammar fik ma tkeċċiex minħabba bemejja l-ħżina u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u id-dem ta' Kristu. Illum niżel fostna mis-sema islim tas-sew. Illum ismewwiet fuq l-art. Illum feċċ id-dawl tal-fidwa l-ġdida. Il-jum ħejja lina sa mill-qedem. Il-jum tal-għen ta' dejjem. Illum ismewwiet. Min hawn ftit ieħor jintisex l-inno ta' tifħil l-Alla ta' dejhom Laudamus li missirijietna tal-qedem kienu jsostnu li jekk nibdew aħna saħansitra jkompluh l-anġli fis-sema. Lilek o Alla nfaħru, lilek b'mulejn nistqarru, lilek missier ta' dejjem id-dinja kollha tqimek. Lilek l-anġli kollha u s-smewwiet u l-qawwiet kollha tagħhom u l-kerubini ifaħħru ismek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla tal-eżerċti, għax is-smewwiet u l-art f'dan il-lejl tal-miliet huma mimlija bil-kobor tas-sebħ tiegħek. Kull meta jasal il-miliet, jiena nħossi ferħana. Mhux biss għax ikolli l-vaganzi u naqra regali, imma niftakar li Ġesus sar xkejken tarbija. Imma llum inħossni ferħana x'tin sena misli li nagħmel priska tal-miliet. Qaluli wkoll li jien l-ewwel tifla li qed nagħmilha ġudan katedral. Dal-lejl u tassew speċjali sabiħ. Iva, tassew lejl ta' ferħ kbir. Għax niftakru fit-twelid ta' Ġesu Bambin. Tiftakrux għalhom l-anġlu r-rajja qiegħed inħabbrikom ferħ kbir. U żgur twiet is-Salvatur li hu l-Messija. Jiena tifla żgħira iżda nixtieq inkompli wasilkom dan il-messaġġ sabiħ li wasilna Ġesu tarbija biskit tiegħu. U wasilna il-ferħ, it-tama, il-maħfra, il-paċi u s-salvazzjoni. Min jagħti każ tal-messaġġ tiegħu ma jdispjaċih żgur, anzi jgħix ferħan il-feraħ lill-oħrajn. Din is-sena fil-katedral fin-novena ħadna siltiet eżortazzjoni apostolika, ifirħu u tennew. Papa Franġisku jsejħilna biex nilqgħu l-Kristu fil-ħajja tagħna. Ejjew meta tħares lejn il-presepju tosserva toroq żgħar li jispiċċaw għall-grotta fejn hemm Ġesu. Aħna l-iktar ċeq importanti li neħtieġu nippreparaw għal Ġesu hi l-qalb tagħna. Ejjew ngħidulu ejja mulej Ġesu. Ġesu, nixtieq nitolbok għal pajjiżna Malta. Int li rrid li l-Apostlu San Pawl ħabrilna din l-aħbar ta' ferħ sabiex ma nagħtux bidilna lih l-oħra. Ġesu, nixtieq nitolbok għall-Arċisqof Charles hawn preżenti, għas-saċerdoti u għal dawk kollha li jgħinu fil-Knisja. Ġesu. Ġesu, nitolbok għal dawk li ilhom xi ftit ma jġerawk fil-Knisja nhar ta' Ħadd. Ibatilhom l-anġelu biex jgħidulhom li inti jataw bħalma għamilt mar-Rajja. Ġesu, ħossib il-familji kollha, int li rrid turi. Il-familji hi post fejn il-bniedem sib ken u mħabba. Nitolbok għal-morda, għal-rifuġjati u għal-foqra. Fl-aħħar nett nitolbok għat-tfal xi wħud qegħdin ibatu. Ferraħhom. Berikni Ġesu Bambin. Viva Ġesu Bambin! Lejlit il-miliet tradizzjoni li nisimgħu il-pritka tat-tifel. Din id-darba kienna tifla li għamlitilna. Mikila Tamara Borċuxek li
Meċċelenza dal-aħħar jumejn kienet ma tiflaħx imma għamilt sforz u ġiet il-lejla għamlek fostna biex tatina dan il-messaġġ u lek natuha prosit darba. Inti x'ismek? Mikela. Naħseb qed tikber jien għalhekk kont ma tiflaħx biex titwal. Monsignor Arċisqof Ġarz U bravo. ġej xikluna jagħti Erġgħu tifkira sabiħa ta' Ġesu Bambin lil Mikaela Tamara Bolċ li l-lejla tatna il-pritka tradizzjonali tat-tfal. Sewwaw xieraq li f'dan il-lejl natu widen li tfal u mal-anġli inkantaw it-tedew. Omnis terra veneratur. Tibi omnes angeli, tibi celi et universe potestates, tibi cherubim et incessabili voce proclamant. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Pleni sunt celi et terra, maestatis gloriae Tuae. Te profetarum laudabilis numerus. Te martyrum candidatus laudat exercitus. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum filium. Sanctum quam paraclitum Tuum vivendum subsepturus hominem non orruisti virgin
Virginis Luterum. Tua dexteram Dei sedes, in gloria Patris. Tergo quesimus tuis famulis subveni, os precioso sanguine redemisti. Litolbu. U Alla in-mod tal-aġeb tlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u baċeb akbar ġeddittu wara li waqa'. Għamel li nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla. Kif hu oġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Quli hu Alla. U li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirku l-mulej. Nissuktaw il-velja ta' lejliet il-miliet banjiet ta' dan iż-żmien u nibdew Puer Natus fuq stil Gregorjan. U għajl ukoll titnieda il-proċessjoni ta' dħul. Ħajjitna hija vjaġġ. Imma kemm hu importanti li f'dan il-vjaġġ, f'dan il-lejl, nieqfu, naħsbu u nimmeditaw fuq il-bambin li twieled, it-tifel li twieled. Puer Natus. It-tifel li twieled biex lilna jtijina l-ħajja, il-ħelsien minn ħtijietna. Qegħdin fil-katedral tal-Imdina u għal-knisjahom tal-knejjes kollha f'Malta. Sede tar-raj tal-insara Maltin, minn fejn huwa jgħallem, imexxi u jgħaqqad. Hija sede tal-mexxej spiritwali ukoll meta ma kienx joqgħod f'Malta, l-isqof jew l-arċisqof, dejjem kien Malta sa mill-1807. Sa mill-bidu tas-seklu 19 il-kapitlu tal-katedral, il-korp ta' tmexxija wettaq ħidmietu kemm il-katedral tal-Imdina fejn qegħdin illum kif ukoll mill-konkatedral ta' San Ġwan. L-ewwel ħsieb li jinbena katedral kien fl-1679.
Id-disin kien ta' Lorenzo Gafà u tqedet l-ewwel ġebla. Il-bidu kien żieda ta' binja ta' katidral stil Norman ta' 12 il-seklu. U 3 snin wara li tlesta fil-11 ta' Jannar 1693 ġarrab ħsarat konsiderevoli f'terremot kaġunat mill-vulkan Etna. Wara ħafna l-kapitlu ddeċida li jħott li kien baqa' u jagħmel pedamenti ġodda. Tlesta mbagħad fl-1705. Ftit xhur qabel mewt Gafà. U fit-8 Ottubru tal-1703 l-isqof Palmiri konsagra l-binja. Lil-ħna sbieħ tal-kor jubilati Deo li tawna Puer Natus fuq stil Gregorjan. Qed naraw lil San George. San George preka fil-presepju li hawn fil-katedral tal-Imdina. Bl-immaġni tal-presepju, dan il-presepju huwa fuq stil Naplitan ta' 18 seklu. Rajna il-figura ta' San Pawl, l-ewwel li kiteb dwar it-twelid tal-Messija qabel il-Vanġeli. U issa qed naraw il-presepju. Jalla l-presepju ikun iċ-ċentru fid-djar tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna, fil-postijiet tad-divertiment tagħna. Li qed nisimgħu hija il-pastorale kitba ta' wieħed Malti bħalna.
naraw il-katedral tal-Imdina, xena tal-katedral tal-Imdina, imżejjen għatiħ, imma l-iktar li huwa mżejjen għax huwa mimli bin-nies. Ekku kollu ma mżejna d-djar tagħna. Jalla jkunu mżejna wkoll il-qlub tagħna. Għax dan il-lejl għandna ta' bilħaq għax nifirħu. Jifirħu tfal iktar, għax kulħadd isostni li l-miliet hija festa tagħhom u hekk. Ħajjifirħu żgħażagħ għax il-miliet jista' jimlik bl-enerġija u bl-entużjażmu li huma biss jafu xerdu. Jifirħu l-ġenituri għal Ġesu għażel li jitwieled ġewwa familja. Jifirħu l-anzjani, iva jifirħu l-morda għax jafu li minkejja n-nuqqas ta' saħħa Ġesu tarbija ġie biex juri li l-faqar, id-djufija u n-nuqqas huma taħt li masura huma qatt mhuma se jkollhom l-aħħar kelma. Ħarsa umli u sinċira lejn Ġesu minkejja li hu tarbija dgħajfa turina li aħna minn aħna u aħna fejn aħna mill-maxtura ta' Betlem nistgħu niksbu l-forza u l-qawwa biex ma naqtawx qalbna. Inselmu lil dawk li bħalissa jinsabu fuq il-lantijiet tax-xogħol. It-tobba, in-nurses, il-pulizija, dawk tal-power station jew tal-mitjar, il-watchmen, dawk bit-taxis u fl-aħħar mhux l-inqas dawk li qegħdin xogħol biex ħadd ieħor kun jista' jgawdi. Koki, waiters u dawk li jnatfu u jippreparaw. Aħna mill-katedral tal-Imdina nixtiequ irroddulkom ħaj li qegħdin magħna u nagħtukom il-fessit tajba. Qegħdin fi żmien li nagħtu rigali lil xulxin. U nagħtu rigali għaliex huma simbolu ta' għaqda bejnietna. Iżda l-ikbar u l-aqwa rigal tawulna Alla nnifsu. Saħansitra meta konna miġġielda miegħu minħabba dnubietna u tagħna lill-ibnu stess. Il-kant, id-daqq u l-għana li nisimgħu f'dawn il-ġranet huma simbolu tal-ferħ tagħna għaliex kif kienu jgħidu x-xjuħ tagħna mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. U l-qalb ferrieħa x'talli tqanqal il-fom għal kliem ħlejju iżda dan il-kliem tintonaħ f'għana ferrieħi. Qed naraw il-punsjetti ta' bilħaq. Il-kulur aħdar għandu jimlina bil-qawwa li x-xitwa u kol dik ta' ħajjitna ma tirbaħx għax tiġi r-rebbija. U r-rebbija f'ħajjitna tiġi jekk inħallu l-Ġesu jitwieled ġewwa fina. Smajna l-qampina li tniedi il-Qudiesa. Se nassistu wkoll għat translazzjoni ta' Ġesu Bambin mill-artal tal-Unzjata għal fuq l-artal Maġġur imexxi Monsignor Arċisqof Charles J. Scicluna. Ġesu twieled tarbija biex aħna dgħajfin ma naqtawx qalbna nersqu lejn Alla missierna. Il-kapitlu metropolitan qed jimxi ftit biex jitla' lejn l-artal
Magħhom ukoll hemm is-seminaristi li minn qalbna nawgurawlhom għaliex hemm uħud minnhom 6 minnhom f'April li ġej se jieħdu l-prima messa u minn hawn ċerta li tingħaqdu magħna li nawgurawlhom kull ġid. Kemm iħobbna Ġesu minn l-idejn dajfa tas-saċerdot midneb bħalna jitwielet ġewwa fina permezz tal-Ewkaristija Ġesu, mhux biex inżommu ħalina, iżda biex ngħadduh lill-oħrajn. L-inċens jitla mill-qlub tagħna lejn is-smawiet.
ġin ċensat il-bambin li tqiegħed f'post prominenti fuq l-artal. Jalla bl-istess mod impoġġu f'post prominenti lil Ġesu. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj u narfu tijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. ikun intonat il-glorja. Gloria in excelsis Deo. Et in terra posso
nitolbu. U Alla indawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif fid-dinja għarafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek. Ek ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Sant għal dejjem ta' dejjem. Tweldinna tifel ingħata l-najben. Is-seta tkun fuq spallejh. Nassistu issa l-ewwel qari. Nistgħu nsegwu minn paġna 20. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li jqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena, huma ferħu quddiemek bħalma jefirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jefirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien ittaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fihom Midjan. Għax kull qorq li jħabbat fit-taqtija, kull mantell marar fid-dem jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh kunsillier tal-aġeb, Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep ta' slim. Kbir tkun setatu u slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Ħabru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ħajfirħu smewwiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajifraħ ir-raba u kull ma fih, u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art, u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Ħsieb it-tieni qari ta' lilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. I trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tjieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej.
qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Illum twildilna Salvatur Kristu il-Mulej. Id-Djaknu Jonathan De Battista jurina il-ktib molli il-fuq minn fejn se tiġi moqrija il-kelma tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dik il-ħabta, Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret. U tela il-ludija fil-belt ta' David jissimha Betlem, għax hu kien mid-daru l-familja ta' David. Biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet tqila. Ġara li meta kienu hemm Marija l-ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha. Fisqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għaliha fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa tal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżawx, għax araw, qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija il-Mulej. U bħala sinjal ikolkom dan: issibu tarbija imfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġlu għad kbir ta' qtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u sliem fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-mulej.
Fl-ewwel ta' Diċembru ta' din is-sena 2019 il-Papa Franġisku offrilna meditazzjoni sabiħa dwar il-presepju. Dan il-katidral għal dawn l-aħħar snin qed ikonna x-xort ingawdu presepju Naplitan sabiħ frott il-ħidma u l-ġenerożità ta' Monsinjur Edgar Vella li nixtieq nirringrazzjah. U anke tal-kapitlu li jaċċetta u jilqa' kull sena din l-inizjattiva sabiħa. Meta wieħed jammira l-presepju li qed iżejjen u janima dan il-katidral fi żmien il-miliet, japprezza li ix-xena ta' twelid ta' Ġesu hija ambjentata fost ishom rovini ta' tempju antik. Il-Papa fil-fatt, il-Papa Franġisku, jikkummenta fuq din it-tradizzjoni li f'diversi presepi, anke dawk tradizzjonali li nsibu f'diversi bliet u villaġġi ta' pajjiżna, il-grotta ta' Betlem tiġi sostitwita minn isu templu mwaqqa. U jgħid hekk il-Papa Franġisku f'dan id-dokument li usejjaħlu is-sinjal tal-għaġeb Admirabile Signum. Jixirqilhom kelma wkoll il-pajsaġġi li jagħmlu parti mill-presepju u li spiss jirrappreżentaw ir-rovini ta' djar u palazzi antiki li f'xi każi jieħdu post il-grotta ta' Betlem u jsiru l-amara tal-familja Mqazza. Il-każ tal-presepju Naplitan li għandna hawnhekk huwa proprju dan il-każ. Dawn ir-rovini jgħid il-Papa donhom huma imnebħa mill-leġġenda awrea tad-Dumnikan Jacopo minn Voragine li kiteb u għex fis-seklu 13. Fejn naqraw bitwemmin pagan li t-tempju tal-paċi f'Ruma kellu jiġi fix-xejn meta tielet verġni. Dawn ir-rovini huma fuq kollox is-sinjal, jgħid il-Papa, li jidher tal-umanità wara l-waqa', ta' dak kollu li jitfarrak, li hu korrott u ta' swiet il-qalb. Dan ix-xenarju jurina li Ġesu u l-ġdid għall-bdinja antika li juġi biex ifejjaq u jibni mill-ġdid biex irott lil ħajjitna u lid-dinja il-ġmiel oriġinali tagħhom. Il-Papa jgħid li it-tradizzjoni antika li inti x-xena ta' Betlem tpoġġiha għal b'dawn ir-rovini għandha sinifikat profond għaliex Ġesu fi kliemu stess ġie biex iħarbat u jkisser is-saltna tax-xitan, is-saltna tal-ħażen, is-saltna ta' dak biex nerġa' nikkwota l-Papa ta' dak li hu korrott u ta' swiet il-qalb. Fil-fatt jekk aħna nerġgħu nisemgħu mill-ġdid il-profezija ta' Iżajija li tħabbret f'dan il-lejl, nindunaw li l-miliet mhuwiex biss it-tħabbira ta' twelid ta' tarbija ġdwejda, imma wkoll it-tħabbira tal-erda ta' dak li hu ta' ħażen li għamlilna verament ħsara. Il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejn li msejken, il-bastun tal-argużin, int
kissirtom f'jum midjan. Kull orq li ħabbat fit-taqdija fil-gwerra, kull mantell marrar fid-demm jispiċċa l-ħruq biex jiklu n-nar. Il-miliet, biex nikwota lil Benedittu 16 il-Papa Emeritu, mhix fairy tale, huwa messaġġ attwali dejjem. Huwa messaġġ ta' tama għax jindirizza jitkellem ukoll lill-luġijat tagħna, lill-feriti tagħna, fejn hemm il-mantell marrar bid-demm tal-qtil, il-mulejja ħarqu u jippurifikah. Fejn hemm l-iskjavitu ta' min irid japprofitta mingħajru, il-mulej dak il-bastun tal-argużin ikissru. L-Apostlu missierna San Pawl jgħidilna li Ġesu tal-lilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. U għalhekk jistidilna u din il-profezija attwali f'dan il-miliet ifakkarna li deret il-grazzja l-imħabba ta' Alla għalfejn? Għas-salvazzjoni tagħna, għall-fidwa tagħna. U din l-imħabba ta' Alla trawwimna inwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja. X'inhuma dawn il-ġibdiet tad-dinja? Ir-reba, in-nuqqas ta' kontroll, il-vjolenza, l-arroganza, il-korruzzjoni, il-ġlied, il-mibeda, l-ejra, il-kattiverja, anke fuq il-medja soċjali. U x'għandna nagħmlu biex aħna niċċelebraw tassew il-miliet? Ngħixu bir-rażan, il-ġustizzja u t-tjieba. U nistennew it-tamaħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Hemm bżonn dan il-miliet nifhmu li aħna qegħdin niċċelebraw messaġġ li għandna bżonnu. Kif għandna bżonn il-ħarsa kollha ħniena u tjieba tat-tarbija ta' Nażaret. Jekk aħna rridu nixtiequ nagħtu tama lil xulxin ta' bidu ġdid, ta' mod ġdid kif ngħixu flimkien, irridu allura nitolbu li aħna wkoll insiru poplu imħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Faċli tipponta sebak lil ħaddieħor, faċli. Imma l-iżjed ħaġa diffiċli huwa saqsi lilek innifsek jien x'irrid nagħmel. Nibda minn innifsi. U nibda minn innifsi biex nikwota il-Franġisku l-Papa propju fir-riflessjoni sabiħa ħafna li għamel ftit sazzijat ilu ġewwa l-Bażilika ta' San Pietru, nibda billi nifhem li Alla iħobbni kif jien. Jixtieqni aħjar. Imma mhux qed joqgħod jistenna li nsir qaddis u perfett biex iħobbni. Il-Papa jinsisti li jgħid meta San Pawl jitkellem fuq il-grazzja ta' Alla qed jitkellem fuq l-imħabba li tħobbok mingħajr ma inti timmerita min tistenna xejn minn għandek. Din hija l-imħabba li bi Alla jħobbni. U din hemm bżonn niskopri f'ħajti biex jien nibda minn innifsi u nagħmel dak li hemm bżonn nagħmel. Nażel it-tajjeb, nevita il-ħażin. Bħalma qal il-President tar-Repubblika, il-kol kemm aħna xxokkjati daw il-jiem. U forsi totta għalina l-Anja li saċerdot Malti li kien missjonarju li Xandra ikkompona fis-seklu 19. Ħalli ħalina l-biki għax aħna il-midinbin. Bambin ħelu
Atina il-kuraġġ inħarsu lejk u nixxenqu għal-ħnina tiegħek. Għaliex aħna midinbin għandna bżonnok. Għandna bżonnok biex tenna lina, għandna bżonnok biex tatina l-kuraġġ kuljum nibdew mill-ġdid. Biex inħalluk tgħinna inwarbu l-ħażin. Biex ngħinuk tagħmel minna poplu magħżul għalik, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Kemm kienu sbieħ il-kelmiet tar-raj tad-Djoċesi ta' Malta, Alla ħabna qabel ma ħabbejnieh aħna. Anzi, Alla ħabna meta aħna ma ħabbejniehx. Dik iċ-ċkejkna tarbija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għaqdet id fit lill-Alla mal-bniedem. Imbaxxu rasna u nimmeditaw fuq il-kobor tal-imħabba ta' Alla tagħna u nistqarru l-fidi tagħna. Credo in unum Deum. Et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero. Qui propter nos homines, et propter nostram salute, nescendi de celi. Fixus etiam pro nobis, su Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris.
et in spiritum sanctum Dominum, et vivificante, qui ex Patre Filioque procedit. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam et expecto resurrectione mortuorum. Uti eżis għall-arjeti dawwal dan il-lejl bid-dija ta' Ġesu Kristu li twilet mi Marja Verġni. Nitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna iġib is-sliem u l-imħabba fid-dinja kollha. Għall-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu. Nismana nitolbuk, mulej. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjema. Nitolbu. Nismana nitolbuk, mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel, jew li huma maħqurin. Nitolbu. Nismana nitolbuk, mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħal aħwa. Nitolbu. Nismana nitolbuk, mulej. Għalina li nġbarna hawnhekk f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Ġuseppi u r-Rajja. Nitolbu. Nismana nitolbuk, mulej. Missier qaddiż dawwal l-inna għaddejja tiegħek bid-dawl tal-verb tiegħek magħmul bniedem. U għatina li narfu nozzu d-dinjità ta' li Alla li ġabilna fit-twelid tiegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. L-istqarrija fl-imkien tal-fidi tagħna, id-Djaknu Christopher Buġeja għamel it-talbit fis-sem il-miġema. Il-Quddisa fija 3 mixijiet, il-mixja ta' dħul u issa it-tieni mixja, il-mixja tal-offertorju.
Salu sabiħ mill-kor jubilate Deo, Emanuel, għanna ninaqdu maħħum u najdu, Emanuel, twilet il-Messija. Tolbu ħuti biex il-sagrifiċu tijaj u ta'kom ikun joġob li l-Alla l-Missija li jista kollox. ħatkun toġbok mulej l-offerta li għedin namlu lek fil-festa tal-lum. Biex din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għal-glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa xira tassew mulej missir Addis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddu lek ħaj. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw. Bih ninġiblu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalek mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-denominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċti tas-sema, intennu nilnu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda.
Missir ħanin miċ-ċokontana nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, il-qaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhom l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa qada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma l-istoqli mal-Isqof Joseph li qed jgħinni u mal-isfiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej, f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek, għal-jom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt illi niċċelebraw il-lejl qaddis illi fih il-Verġi Mqazza Marija tat bla ma tifser ġbubita tat lid-dinja feddej. Inġeddu bil-qima tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giusepp, tal-apostli bil-marċi tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-merti bit-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata, ħal ħobs li dejn qaddisa u mbierka tiegħu, refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa dan il-kalċi għażiż f'idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u slim. Il-qaħħom palma oġbok tilqa
l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokol tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem quddiem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qadija tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lid-daw kollha li jistrieħu fi Kristu, il-għena, id-dawl u s-slim. Lilna wkoll mid-dinbin għaddija tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħiniena tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin, apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-mirti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu żidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wied jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Din il-paċi llum fija sinifikati kbar, il-paċi li ħabru l-anġli, din il-paċi naddu għalilkom, il-paċi magħkom.
danu l-ħaruf tal-la, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Id-dinja ddur mixjieta f'ħin differenti għal naħat differenti tagħha. Tul firxa ta' ħinijiet differenti isseħħ katina ta' ċelebrazzjonijiet ta' dan il-lejl u b'din l-għaqda jintiseġ innu ta' tifħir lill-Alla u ta' fiduċja fil-bniedem. Iva, il-bniedem għandu għax ikollu fiduċja fih innifsu għax Alla l-imbierek juri fiduċja fih. Minkejja li hu dajjef u mimli difetti. Ma nistawx ma nistqarrux li l-qofol ta' dan il-ferħ ta' din l-għaqda hija dik it-tarbija f'maxtura. U kull min b'fidi u b'sempliċità u umiltà jinkina qudiema jista' jikseb is-sliem ġewwieni li ma jista' jinkiseb minn ħadd u xejn iktar fid-dinja kif iddur. Il-kelma Ewkaristija tfisser fost il-ħafna tifsiriet li fiha ratt il-ħajr. U xieraq li f'dan il-lejl tal-miliet irroddu ħajr lill-Alla għall-imħabba kbira li wera magħna.
Glorja l-Alla mill-kor Jubilate Deo. Glorja l-Alla b'arranġament tas-Surmas Christopher Muscat. Illum l-Arċisqof fl-omilija tiegħu ikkwota lil Papa Franġisku dwar il-presepju. Fil-presepju insibu l-pasturi. Kemm jistgħu jgħinuna l-pasturi tal-presepji? Ir-rajja marru jiġru lam Betlem u ħadu r-rigali. Imma ħjar nisimgħu din l-anja sabiħa ta' żmien il-miliet. O lejl qaddis, u ekku dan il-lejl, dan lejl qaddis fejn twieled is-Salvatur tagħna. Ir-rajja f'Ajrin illum isiru personaġġi mill-ewlenin fid-drama li seħħet. U aħna bħar-rajja jeħtieġ inqummu min-nas tagħna u nħaffu spiss lejn Betlem. U Betlem għalina għandha tkun kull fejn hemm xi ħadd dgħajjef, imweġġa, tilef il xi ħadd ta' għażiż għalih, irċieva xi azzjoni ħażina. Min qed jgħix l-inċertezza. Meta ngħinu l-ħadd ieħor niksbu l-qawwa ħalli aħna wkoll inkunu ġenerużi bħalli mgħallem tagħna. Il-miliet huwa l-festa ta' kulħadd. Imbasta jkollu l-ħila li jżomm ruħu żgħir u umli. Il-festa ta' tfal iva u min isostni. U dan ngħiduh b'wiċċna minn quddiem għax huma fis-sempliċità tagħhom l-iktar jistgħu jqarbu lejn dik it-tarbija li jitwaħdu magħha. Iżda kull wieħed minna jista' jsoff mill-benna tal-ar ta' Betlem. L-ar ta' Betlem ifakkarna li l-paċi u s-slim u l-ferħ u l-ġenerożità jittieħdu. Min jitqarben b'Ġesu u min jitqarben bis-slim u l-ferħ u l-ġenerożità ikun qed iġeddet il-festa tal-milied kuljum. Nitolbu. Ħatina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna l-inġarbu ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna ikun jistoqina nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Imbaxxu rasna għal-barka ta' Alla. Alla bit-tjiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis. Ikeċċi minkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-ferħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bilena u jibgħatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rieda tajba tagħkom u jseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Armajn fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni u xandira diretta mill-Katedral tal-Imdina dedikat lil Missierna San Pawl, nixtiequ nroddu ħajr lil dawk kollha li taw jew ħadu sem f'din ix-xandira. Bħalma dalwaqt isebbaħ jum ġdid, hekk ukoll is-sliem imħabbar mill-anġli jasal għandkom il-koll. U bħark the Herald Angels Sing intemmu di ċelebrazzjoni tagħna. Bekk wasalna fit-tmiem ta' di ċelebrazzjoni wkoll qed tisimgħu l-għanja fl-isfond sabiħ mill-kor Jubileta Deo taħt it-tmexxija ta' Maestro Christopher Muscat, minnaħa tagħna minnaħa id-diriġenti tal-PBS u d-direttur Lizio Farrugia ta' din ix-xandira nixtiequlkom mill-itħini millit ferħu paċi mdawwar mal-familji tagħkom. Insellmulkom.